Il-ftehim iffirmat bejn Heritage Malta u l-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan se jassigura li issa din il-ġawra fil-qalba tal-Belt Kapitali tiżdied mal-lista ta' siti kulturali li jistgħu jżuru dawk it-tfal u anzjani li għandhom il-passaport kulturali. Il-ftehim ġie ffirmat waqt konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-President tal-Fondazzjoni għall-Konkatedral ta' San Ġwan, is-Sur Wilfred Buttigieg, spjega li l-Konkatedral m'għandu bżonn l-ebda għajnuna sabiex jattira lin-nies u t-turisti fih danu, madankollu sostna li huwa aktar għaqli li jiftaħ idu għal kollaborazzjonijiet ta' dan it-tip sabiex fl-aħħar mill-aħħar itejjeb l-esperjenza ta' dawk li jżuru din il-ġawra Maltija. Fil-fatt is-Sur Buttigieg spjega wkoll kif permezz ta' dan il-ftehim it-tmexxija tal-Konkatedral fost affarijiet oħra ser tkun qed tuża l-laboratorji li għandha Heritage Malta. Ngħid għalfejn għandna aħna nerġgħu nirrepetu nixtru l-istess apparat xjentifiku li jiswa eluf kbar biex ma ngħidx miljuni ma eluf. U ma nibbenefikawx minn dak li diġà eżistenti pass il-bot minn. Is-Segretarju Permanenti u d-Direttur ta' Heritage Malta Mario Kutajjar saħaq fuq kif dan il-wirt minn żmien il-Kavallieri se jiġi apprezzat minn faxix differenti fis-soċjetà. Aċċessibilità hija importanti biex wieħed jaraf l-istorja tagħna, biex wieħed jaraf allura l-identità tagħna u wkoll biex wieħed japprezza dak li hemm, dak li hu patrimonju pajjiżna huwa moni patrimonju enormi. Intant il-Ministru għall-Kultura Jose Herrera li kien preżenti għall-iffirmar ta' dan il-ftehim mill-aktar importanti sostna li dan juri wkoll ir-relazzjonijiet tajbin li hemm bejn l-Istat u l-Knisja Maltija. Irid ikollok separazzjoni ta' dawn żewġ entitajiet. Però ma tfissirx għax ikollok separazzjoni ma jkunx hemm lit ta' kollaborazzjoni. Meta jkun hemm din il-kollaborazzjoni, allura l-klima bejn iż-żewġ entitajiet tkun aħjar u nimxu l-qudiem mal-ġid tal-Maltin.